L-artist famuż Maurizio Cattelan magħruf għall-istil satiriku u spiss kontroversjali tiegħu se jkun wieħed mill-artisti internazzjonali parteċipanti fit-tieni edizzjoni tal-Malta Biennale, l-akbar wirja artistika lokali li ser tiftaħ ix-xahar id-dieħel. Cattelan kiseb prominenza internazzjonali b'xogħlijiet bħal Comedian tal-2019 jew il-Banana mwaħla maħajt li għanqlet dibattitu globali dwar il-valur, il-kummerċjalizzazzjoni u l-idea stess tal-arti. Waqt il-Biennale li se jkun it-tieni wieħed organizzat f'pajjiżna wara dak tal-2024, diversi siti storiċi se jorġu joffru pjattaformi fejn l-arti kontemporanja tidħol fi dialogu dirett mal-istorja u l-arkitettura tal-Gżejjer Maltin. Taħt id-direzzjoni tal-kuratriċi ta' fama internazzjonali Rosa Martinez, il-Biennale se jlaqqa flimkien aktar minn 130 artist lokali u internazzjonali minn 43 pajjiż. L-avveniment ukoll qed isir taħt il-patronċinju tal-President Miriam Spiteri de Bono. Waqt konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru responsabbli mill-Kultura u Bonnici qal li din l-edizzjoni għanqlet interess qawwi ħafna madwar id-dinja. Aħna nemmnu li l-kultura għandha rwol kruċjali għall-avvanz ta' pajjiżna u avvenimenti bħal Biennale jkomplu jpoġġu lil Malta fuq il-mappa internazzjonali. Il-President tal-Malta Biennale Mario Kutajor sostna li l-11 sit ta' Heritage Malta se jospitaw xogħlijiet ispirati mill-patrimonju storiku tal-Gżejjer tagħna u bekk jinħoloq dialogu dinamiku bejn li modi u l-preżent. Waqt il-11 il-ġimgħa tal-Biennale bejn Marzu u Mejju kemm il-Belt, il-Birgu u Għawdex se jkunu nistgħu ngħidu hekk ħuġġiġa waħda ta' idejat ta' innovazzjoni artistika li tiġi appoġġew imma se jkomplu jpoġġu lil Malta fuq il-xena internazzjonali tal-arti kontemporanja. Il-Malta Biennale 2026 se jiġi organizzat bejn l-14 ta' Marzu u l-aħħar ta' Mejju u kol se jkollu innovazzjoni importanti dik ta' padiljun organizzat mill-Aġenzija tas-Servizzi Korrettivi b'xogħlijiet artistiċi maħluqa mir-residenti stess.